Il-jum il-ħaddim it-tajjeb lil kulħadd. F'dawn l-aħħar ġimgħat pajjiżna għadda mir-realtà li qatt m'għaddejna bħalha, li d-dinja qatt m'għaddiet bħalha mit-tieni gwerra dinjija lil hawn. Gburi iżda b'kemm pajjiżna ħadem b'mod tajjeb. Kemm konna poplu solidali u maqudin. Kemm ħarisna tajjeb is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi u kull min huwa residenti f'dawn il-gżejjer. Kemm ħarisna tajjeb lin-negozji tagħna, lill-impjiegi tal-ħaddiema tagħna, lill-industrija. Sabiex meta jasal dak il-mument li l-affarijiet jerġgħu lura għan-normalità, il-businesses tagħna, n-negozji tagħna ikunu up and running biex jilqgħu għall-isfidi l-ġodda. Ħafna f'dawn l-aħħar ġimgħat staqsewni imma kif jirnexxielek tibqa' pożittiv f'sitwazzjoni daqstant tibsa. U dejjem kelli l-istess risposta. It-tama. Dejjem kelli tama illi jum isbaħ ser jasal. Dejjem emmint fil-Maltin u l-Għawċin. Għaliex għandi fiduċja sħiħa fil-poplu tagħna u dik il-fiduċja aktar ma jgħaddi żmien, aktar qiegħda tikber. Emmint hekk ukoll għaliex kelli għandi u se jibqa' jkolli b'aktar saħħa fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Fiduċja sħiħa fil-mod kif ippreparajna ruħna għal dak li kien ġej fuqna u ma ħallejniex dak li kien ġej fuqna jaqbadna fuq siq waħda. Fuq kollox, dejjem kelli dik it-tama għaliex għandi fiduċja fil-poplu tagħna, fil-poplu Malti u Għawċi, li kien responsabbli u wobda d-direttivi kollha li ngħatawlu mill-awtoritajiet tas-saħħa, anke jekk dawn id-direttivi kienu jfissru sagrifiċċju mhux żgħir. Waħda mir-raġunijiet ewlenin kif jaf kulħadd illi wasluna għar-riżultati sbieħ mill-aspett mediku kienu il-miżuri restrittivi illi għamilna. L-għeluq tal-ajruport, l-għeluq tal-portijiet, l-għeluq ta' diversi stabbilimenti kummerċjali, it-twaqqif ta' numru ta' attivitajiet, dawn kienu fost id-diversi miżuri li għamilna u li wasluna għal riżultati tant sbieħ minn aspett mediku fejn ħarisna bl-aqwa mod possibbli is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi. Kif tafu l-koll dejjem emmint illi l-bilanċ kien se jtina l-aqwa riżultati. Ħdimna b'mod fejn rajna li jinżamm dan il-bilanċ tant kruċjali. Jiġifieri li l-miżuri ikunu effettivi bla ma jkunu restrittivi żejjed, bla ma joħolqu dbatija żejda, imma fl-istess waqt jagħtu u jwasslu għal dak ir-riżultat meħtieġ. Suċċess ieħor ta' pajjiżna kien il-fatt illi l-miżuri daħħalnihom b'mod xjentifiku, meqjus u infurmat. La kmien iżejjed, la tard iżejjed, iżda fil-mument opportun. Gburi, li żmien tani raġun illi bqajt nirreżisti s-sejħa li jagħmlu xi wħud għall-lockdown. U minkejja li ma għamilniex lockdown, ġibna riżultati li saħansitra ġew rikonoxxuti mill-World Health Organization fejn taw ċertifikat li Malta hija l-mudell li wieħed irid iħares lejh għal kontra l-imxija tal-COVID-19. Lockdown kienet tkun tfisser dbatija kbira għall poplu tagħna. Dwejjaq, tkissir tal-ekonomija tagħna. Telf kbir ta' impjiegi. Sitwazzjoni li ma stajt qatt nippermetti meta għandi għal qalbi dak kollu li bnejna flimkien f'dawn l-aħħar snin. Ma kienx deċiżjoni faċli, imma erfajta b'responsabilità. L-impjiegi tal-ħaddiema tagħna, in-negozji tagħna, irnexxielna nsalvawhom
u nipproteġuhom billi nidejna pakketti finanzjarji b'saħħithom. Illum sodisfatt illi wasal il-mument fejn sebaħ jum isbaħ mill-bieraħ. Dan ma jfissirx li għadda kollox, imma jfisser li bdejna it-triq lura lejn normalità ġdida. Fejn is-suċċess f'dan l-istadju li deħlin fih issa ser ikun jiddependi aktar minn qatt qabel minnkom, mill-poplu Malti u Għawċi. B'kemm se tkunu responsabbli u b'kemm se tkunu dixxiplinati. Illum l-evidenza medika, l-evidenza xjentifika qed turina li wasal iż-żmien, li wasal il-mument li nistgħu nibdew innaqsu uħud mill-miżuri restrittivi illi introduċejna numru ta' ġimgħat ilu. Li l-proċess li bih daħħalna dawk il-miżuri jista' jibda jitreġġa' lura b'mod gradwali. Kif dejjem tkellimna u kif imxejna meta daħħalna l-miżuri. Mhux kollox f'daqqa ma jitneħħix kollox f'daqqa bl-istess mod li ma ddaħħalx kollox f'daqqa imma b'mod gradwali. Għaldaqstant, kbur illum, sodisfatt ħafna llum li b'effett minn nhar it-tnejn li ġej 4 ta' Mejju l-istabbilimenti kummerċjali u attivitajiet li se jkun qed jispjega dwarhom id-Deputat Prim Ministru jistgħu jibdew u jistgħu jiftħu mill-ġdid. Bi prekawzjonijiet li se jiġu spjegati mill-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Illum bdejna t-triq lejn in-normalità ġdida. Gburi b'dak kollu li akkwistajna f'dan l-aħħar ġimgħat fejn f'mument diffiċli, f'mument bla preċedent fuq id-dinja kollha, ħriġna tant tajjeb. Imxejna dejjem skont il-pariri mediċi u skont il-pariri xjentifiċi illi ingħatajna. Hekk qegħdin nerġgħu nagħmlu llum. Meta bdejna dan il-proċess ġdid illi se jkun qed joħodna biex innaqsu dawn il-miżuri, erġajna mxejna mal-pariri mediċi u dawk xjentifiċi. Kruċjali li f'dan il-mument il-poplu Malti ikompli jikkopera b'responsabbilità. Kif għamel sa issa u kif għamel sa mill-bidu ta' din l-imxija. Sabiex inkunu f'pożizzjoni li nħabbru it-tneħħija ta' aktar miżuri restrittivi fi żmien mhux il-bogħod. Il-pjanu li sa mhux aktar tard minn 3 ġimgħat oħra inkomplu inneħħu tneħħija, inkomplu għaddejjina tneħħija ta' aktar miżuri restrittivi, dejjem jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin tajjeb kif huma sa issa, sabiex sal-aħħar ta' dan ix-xahar ikollna il-maġġoranza tal-istabbilimenti kummerċjali u attivitajiet li jerġgħu lura miftuħin. Dan ma jfissirx li qed ngħidu li se niftħu kollox sal-aħħar ta' dan ix-xahar, domanda li nista' nantiċipa se tkun dik dwar l-ajruport, ir-risposta hemmhekk se tkun li le, imma sa fejn se jkun possibbli sakemm il-poplu jibqa' jikkopera qegħdin naraw li sal-aħħar ta' dan ix-xahar ikollna l-attivitajiet kummerċjali dawk li jiġifieri li ġew magħluqa bil-miżuri restrittivi li jerġgħu jiddaħħlu lura sabiex joperaw. Punt importanti li bil-forsi rid nispjega dwaru huwa il-pakkett finanzjarju li nedejna numru ta' ġimgħat ilu fejn hemmhekk daħħalna l-kunċett ta' wage supplement, jiġifieri is-somma ta' 800 euro fix-xahar għal dawk l-industriji li ġew milquta bl-aktar mod negattiv bil-COVID-19, hemmhekk allura qed nitħattu dwar dawk il-negozji, l-istabbilimenti, l-industriji kollha relatati mat-turiżmu, dawk kollha li ġew magħluqa b'diversi avviżi legali u d-domanda naturalment li se tqum hija ġala darba dawk se jiftħu jew numru minnhom se jerġgħu jiftħu nhar it-tnejn illi ġej, x'se tkun il-pożizzjoni jekk il-Gvern u issa jibqa' jħallas il-wage supplement ta' 800 euro fix-xahar għal kull ħaddiem. Ir-risposta gburi ngħid ukoll li hija iva, il-Gvern minkejja li se jawtorizza l-ftuħ ta' diversi stabbilimenti kummerċjali li se jispjega dwarhom id-Deputat Prim Ministru, se jibqa' iħallas dak il-wage supplement ta' 800 euro fix-xahar lil ħaddiema tagħna, lin-negozji tagħna sabiex jgħadduhom lil ħaddiema tagħhom għaliex nemmnu u għandna fiduċja sħiħa fin-negozji u l-ħaddiema tagħna. U jidrilna li kien ikun inġust illi kieku wieħed iħabbar il-ftuħ ta' dawn l-istabbilimenti u jwaqqaf din is-somma l-ħlas ta' din is-somma fl-immedjat. Nifhem li deħlin f'ġimgħat
illi se jkunu ġimgħat ta' irkupru, nifhem ukoll illi ċ-ċirkostanza hija waħda partikolari fejn dawn l-istabbilimenti ilhom numru ta' ġimgħat magħluqin fejn il-poplu ilu b'miżuri restrittivi fuq u għal numru ta' ġimgħat u għalhekk nemmnu l-ġustizzja titlob li dan il-wage supplement jibqa' jitħallas sabiex jagħti l-aqwa possibilità lin-negozji tagħna biex jidħlu għan-normalità mingħajr ma jkollhom pressjonijiet żejda fuqhom u jkollhom fl-istess waqt dak is-sostenn finanzjarju, l-istess sostenn finanzjarju li jkollhom il-ħaddiema tagħna sakemm wieħed jerġa' lura għal din in-normalità ġdida. Nagħlaq bi grazzi. Grazzi kbira lil frontliners kollha li ħadmu f'dan il-mument tan diffiċli u li għadhom qed jaħdmu b'dedikazzjoni sħiħa. Grazzi lil dawk kollha li jobdew id-direttivi illi kienu verament tibsin imma li tant ġew obduti b'responsabbilità, b'sagrifiċċju u b'dixxiplina. Ma kienx faċli, nifhem li għaddejna minn żmien ta' sagrifiċċju. U għad iridu nagħmlu iżjed sagrifiċċji sabiex niżguraw li l-ġimgħat li ġejjin ikunu ifissru tkomplija ta' suċċess illi kellna llum. Grazzi kbira lil poplu Malti u Awċi kollu tad-determinazzjoni, tal-kuraġġ u tas-sagrifiċċji li jurejna flimkien bħala poplu wieħed u maqut. Bħal dejjem il-poplu Malti wera kemm huwa kapaċi għall-isfida u joħroġ rebbieħ. Grazzi kbira lilkom. Chris? Grazzi ħafna, Prim Ministru. Illum qegħdin fis-sitwazzjoni li nistgħu nitkellmu fuq ir-reviżjoni ta' numru ta' miżuri rigward il-coronavirus għax il-poplu tagħna, pajjiż tagħna kien responsabbli u matul dawn l-aħħar xahrejn irnexxielna b'mod kollettiv nżommu taħt kontroll in-numri ta' każijiet ġodda ta' coronavirus ġewwa pajjiżna. Mhux il-pajjiżi kollha fl-Ewropa u fid-dinja rnexxilhom jagħmlu dan, imma aħna grazzi għal kooperazzjoni kbira li sibna mingħand il-pubbliku Malti u responsabilità minn kull wieħed u waħda minna dana irnexxilna nagħmluh. U allura llum qegħdin f'sitwazzjoni fejn b'mod intelligenti, b'mod meqjus, b'mod studjat, b'mod illi jibqa' jitlob ir-responsabilità minn kull wieħed u waħda minna, nistgħu nibdu nħarsu lejn il-miżuri li għandna fis-seħħ u nibdlu, naqsu, forsi nemendaw xi wħud minnhom biex bekk waqt illi nżommu fuq quddiem is-saħħa tal-poplu Malti, waqt illi nżommu kemm jista' jkun taħt kontroll l-epidemija, il-pandemija tal-coronavirus nkunu qegħdin nagħtu naqra iżjed nifs il-kummerċ, l-ekonomija, il-ħajja soċjali tagħna l-Maltin u l-Awċin. In-numri baqgħu tajbin. Illum minn kważi 1200 test li għamilna f'dawn l-aħħar 24 siegħa reġgħna żewġ każijiet ġodda, aktar tard is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tkun tista' ttina d-dettalji dwarhom, u allura iva l-pożizzjoni fejn qegħdin illum hija pożizzjoni tajba. Id-direzzjoni ta' fejn sejrin jgħidilna l-kumpass, jgħidulna dak li ngħidulu l-R factor jew reproductive rate, l-RT, u aħna dejjem irridu li dak l-R factor biex id-direzzjoni, l-kumpass jipponta fid-direzzjoni tajba ikun taħt il-wieħed. Illum l-RT factor tagħna huwa taħt il-wieħed, ilu taħt il-wieħed għal dawn l-aħħar 15, u allura da jfisser illi għandna marġini żgħira, imma marġini ta' fejn nistgħu nibdew nirrilaxxaw xi wħud mill-miżuri li diġà għandna imma b'mod intelligenti. U ħanispjegaw kif dawn il-miżuri li ħankunu qegħdin nemendaw u nirrilaxxaw ħanagħmluhom b'tali mod illi kemm jista' jkun xorta nibqgħu nħarsu s-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnha. U ninsewx illi sistema ta' saħħa b'saħħitha għandha bżonn ekonomija b'saħħitha, imma ekonomija b'saħħitha tista' tiġri biss jekk il-poplu jkun b'saħħtu. U allura il-miżuri li diġà in place u dawk li ħankomplu nemendaw iżommu dawn iż-żewġ aspetti flimkien. Bażikament hemm 4 sets ta' miżuri li nkunu qed iħarsu lejhom. L-ewwel waħda huma dawk li għandhom x'jaqsmu ma' servizzi mediċi infushom. Aħna nafu li l-COVID mhijiex l-unika kundizzjoni jew l-unika sitwazzjoni li jista' jkollok fil-pajjiż, ġifieri hawn ħafna mart ieħor li kien qabel jibqa' għadu u ħajibqa', u nafu wkoll illi bħalma ġara fid-dinja kollha biex aħna stajna nżidu l-preparamenti, biex aħna stajna ikollna riżorsi kollha għad dispożizzjoni tagħna għalli jista' jkun ikollna l-mowġa
ta' coronavirus bħalma kellhom ħafna bliet u pajjiżi fl-Ewropa, bil-fors illi kellna innaqsu minn xi servizzi illi diġà kienu in place, b'mod meqjus, b'mod illi nibżaw għas-saħħa tal-poplu tagħna, imma mod illi issa waqt illi xorta nibqgħu nżommu il-preparamenti għal-coronavirus, għax il-coronavirus għada magħna, waqt li xorta nibqgħu nżommu dak il-preparamenti u dak ir-riżorsi lesti għalli jista' jkun, nibdew bil-mod il-mod nerġgħu ndaħlu lura s-servizzi tas-saħħa tagħna. U minn nhar it-tnejn ħanibdew nieħdu numru ta' miżuri, nerġgħu nibdew ndaħlu numru ta' miżuri fosthom illi minn nhar it-tnejn il-kliniċi kollha, il-health centers kollha madwar Malta u Għawdex ħajerġgħu jibdu jagħtu it-tilqim lit-tfal tagħna, tilqim illi matul dawn l-aħħar xarej kien ristrett għal health centers tal-Mosta u tal-Forjana. Minn nhar it-tnejn ħajibda jsir fiċ-ċentri tas-saħħa kollha u allura minn dawn il-ġranet ħajkun hemm minnkom li tibdu tirċievu l-appuntamenti mill-ġdid biex tieħdu tfal tagħkom għat-tilqim. U għada fil-fatt ħanerġgħu jkollna press conference speċifikament fuq il-kwistjoni tat-tilqim għax għada stess ħankunu qegħdin indaħlu tilqima ġdida mhux għal-coronavirus, għal-kundizzjoni oħra, illi nkomplu nispjegaw kif it-tilqim huwa importanti, speċjalment f'dan iż-żmien meta għandna l-coronavirus. Minn nhar it-tnejn ukoll ħankunu qegħdin nerġgħu nibdew l-screening, ħana nafu li l-rata ta' kanser f'pajjiżna, r-rata ta' fejqan mill-kanser f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 5 snin għoliet minn rata li kienet fost l-ar fl-Ewropa għal waħda milli hija fost l-aħjar fl-Ewropa. Parti minn dan is-suċċess, mhux biss imma parti minn dan is-suċċess huwa dovut għall-screening. U allura għax l-screening kellu jieqaf temporanjament matul dawn l-aħħar ġimgħat, minn nhar it-tnejn ħanerġgħu nibdew għall-ewwel screening tal-utru, cervical screening, u mbagħad fil-ġimgħat ta' wara nżidu l-screening ta' kanser tas-sider u l-screening tal-musrana kbira. U allura xħut minnkom ħajbdu jirċievu l-appuntament biex minn nhar it-tnejn nerġgħu nibdew l-screening tal-utru. F'Mater Day ħanżidu l-attività wkoll billi ħanerġgħu nagħmlu aktar endoskopiji, jiġifieri dawk il-testijiet tal-musrana u tal-istonku tal-pajp tal-ikel illi jsibu infjamazzjoni, jsibu kanser meta jkun għadu kmieni, u allura minn nhar it-tnejn ħajerġgħu jkun hemm l-endoskopiji, il-gastroskopies u l-kolonoskopies u l-cystoskopies li jibdu jsiru fuq mod regolari. Ħanerġgħu nżidu l-appuntamenti għal CT scans, għal MRIs u għall ultrasounds biex bekk inkomplu nagħtu aktar investigazzjonijiet il-pazjenti tagħna biex insibu problemi anke meta jkunu għadhom kmieni, u min-naħa tal-kardjoloġija ħajerġa' jibda b'mod limitat imma ħerġa' jibda s-servizz tal-echocardiograms. Ġifier dawn huma kollha miżuri li waqt li aħna ħanibqgħu nżommu l-preparamenti tagħna, ir-riżorsi tagħna ffukati fuq il-COVID-19 għax nerġa' ngħid il-virus għadu magħna għalkemm in-numri qed jirnexxilna nżommuhom taħt kontroll, ma dana kollu ħanibdew issa bil-mod il-mod nerġgħu nżidu servizzi tas-saħħa għal kondizzjonijiet oħrajn biex bekk il-poplu, is-saħħa tal-poplu tagħna tibqa' tiġi mħarsa mhux biss fejn jidħol COVID imma anke għal kondizzjonijiet oħrajn. Kif ħabbar il-Prim Ministru wkoll minn nhar it-tnejn dawk il-ħwienet, dawk il-retail outlets illi f'dawn l-aħħar 8 ġimgħat, 7 ġimgħat kienu magħluqin, ġifieri aħna għatanna retail outlets illi isnihom li huma essenzjali bħal huma l-ironmongers, bħal huma l-banek, bħal huma l-ħwienet tal-merċa, supermarkets, pet shops, dawk baqgħu miftuħin. Magħhom issa ħanerġgħu nagħtu l-fakultà nhar it-tnejn li jiftħu numru ta' ħwienet oħra. Però b'mod intelligenti. U ħanispjega u aktar tard il-Professur Gawxi tagħti aktar dettall tekniku ta' kif ħajkun hemm numru ta' restrizzjonijiet ta' kif wieħed jista' jaċċessa dawn il-ħwienet, imma minn nhar it-tnejn permettu li nilbes in-nuċċal, ħajibdew jiftħu l-banek tal-lottu, ħajiftħu l-istazzjonijiet tal-testjar tal-VRT, il-ħwienet tal-ħwejjeġ u ħwejjeġ sportivi, il-ħwienet tal-ġojellerija, inkluż ġojellerija artifiċjali u aċċessorji oħrajn, ħwienet ta' basktijiet u oġġetti tal-ġilda, inkluż ħwienet ta' żraben, ħwienet tan-nuċċalijiet mingħajr riċetta, il-ħwienet tal-fwejja u prodotti ta' żbuħija, però is-salons tal-beauticians u l-hairdressers le, mhumiex se jiftħu f'dan il-punt. Spjega issa il-Professur Gawxi ir-risk assessment tal-diversi ħwienet u diversi
stabbilimenti li ħana tnejdu jistgħu jiftħu u ma jistgħux. Jerġgħu jiftħu l-ħwienet tal-oġġetti tal-ħjata u dawk ta' dekorazzjoni tad-djar, ħwienet ta' souvenirs, discount stores, ħwienet tal-bagalji u ġugarelli, ħwienet tal-passatempi u ħwienet tal-amara u dawk illi ibijaw il-fjuri. Dawna minn nhar it-tnejn jistgħu jerġgħu jiftħu b'mod imma illi jagħmel sens u b'mod illi xorta jieħu ħsieb is-saħħa kemm tal-klijenti kif ukoll ta' min jaħdem ġu dawn il-ħwienet. Xuħut mill-miżuri illi xuħut mill-rekomendazzjonijiet u mill-obbligi li ħajkollhom min jidħol u min juża dawn il-ħwienet u min jagħti servizz minn dawn il-ħwienet jistgħu jinsaw naqra antipatki. Imma huma neċessarji biex waqt li aħna niftħu u nagħtu aktar libertà il-ħajja kummerċjali nibqgħu nieħdu ħsieb is-saħħa tal-poplu tagħna u dak il-kumpass li huwa l-R factor nibqgħu nżommuh taħt il-wieħed. Jekk dak l-R factor jaqbes il-wieħed b'mod sostnut jista' jkollna bżonn nerġgħu lura. U allura aħna bil-fors waqt li niftħu dan il-kummerċ irridu nagħmlu numru ta' restrizzjonijiet fosthom illi aħna ħanitolbu illi kull min jidħol jew juża dawn il-ħwienet li semmejt inkluż il-ħwienet li ġa hemm miftuħin sal-lum, ġifier dawk li huma aħna qesnija bħalhom essenzjali, ħajintalbu illi jilbsu maskra. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ħad tispjega x'tip ta' maskri jistgħu jintużaw, ġifier aħna qegħdin nitolbu. Kemm min qed jagħti s-servizz, shop assistants, in-nies li hemm fil-banek, kif ukoll dawk illi qed jużaw is-servizz illi jużaw maskra. L-istess ħan nitolbu n-nies li jużaw maskra meta jkunu anke fuq servizz ta' trasport pubbliku għax hemmhekk ħajkun hemm il-possibilità li jintaqgħu man-nies u allura importanti li waqt illi aħna nirrelaxxaw minnaħa nibqgħu nieħdu ħsieb is-saħħa tal-poplu tagħna minnaħa oħra. Mela l-użu tal-maskri ħajkun qiegħed jiġi mitlub fejn ikun hemm kuntatt ma' persuni oħra allura fejn wieħed jidħol ġo dawn il-ħwienet. Ħanitolbu wkoll li jibqa' jkun hemm dak li ngħidu l-social distancing, jiġifieri anke jekk inti tidħol ġo ħanut, irid ikun hemm ammont ta' persuni limitat li jista' jidħol ġo kull ħanut. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika minn hawn ftit ieħor ħadtina l-formola ta' kif di tinħadem biex kull ħanut ikun jaf kemm jista' jkollu persuni ġo l-ħanut u jrid juri b'mod ċar dak in-numru x'inhu kemm għall protezzjoni tal-ħaddiema tiegħu kif ukoll protezzjoni ta' min ikun qiegħed juża s-servizzi ta' dak il-ħanut. Ukoll ħanitolbu illi bisħab b'diskussjoni mal-Konsilli Lokali kemm barra l-ħanut kif ukoll ġewwa l-ħwienet ikun hemm immarkat pożizzjonijiet ta' 2 metri biex min ikun qiegħed ġo l-queue qed jistenna biex jidħol pereżempju, jew qed jistenna biex inqeda minn xi counter, ikun jaf id-distanza li jrid iżomm bejn persuna l-oħra. Dinha tkomplitejn biex dak is-social distancing li huwa tant importanti jinżamm biex bekk aħna nkunu nistgħu nkomplu niftħu kemm nifilħu l-ekonomija tagħna mingħajr ma nipperikolaw is-saħħa tal-poplu tagħna. L-indafa tal-idej ħad tibqa' importanti allura qabel kull entratura ħajkun hemm sanitizers biex persuna jkun jista' jnaddaf idejh u dieħel kif ukoll u ħireġ. U fejn ħajkun hemm ix-shopping malls ħajkun hemm ukoll il-possibilità, anzi l-obbligu illi qabel ma' persuni jidħol ġo shopping mall ikollu t-temperatura tiegħu iċċekkjata. U shopping malls maħniex se nitħallu aktar nies jitlu fix-shopping mall milli jistgħu jieħdu kull ħanut individwali biex kemm jista' jkun niskoraġġixxu li jkun hemm nies li jqogħdu jippassiġġaw fix-shopping malls ġemat f'qatat illi bekk ikun jista' jkun ta' periklu. Ħajkun hemm ukoll dina naqra antipatika ma' importanti wkoll l-obbligu illi changing rooms ma jintużawx għax aħna nafu li meta persuna jmiss jew jilbes, speċjalment jilbes xi ħaġa tkun mal-ġilda tiegħu jekk jkun infettiv u mbagħad jinżaw jerġa' ħalliha fil-ħanut u jilbesha xi ħadd ieħor tista' tkun mod ta' trasmissjoni. Allura huwa importanti illi nkunu intelligenti fil-miżuri li qegħdin nirrilaxxaw biex waqt li nerġa' ngħid. Nieħdu ħsieb l-ekonomija, nieħdu ħsieb il-kummerċ, ma nitraskunawx l-importanza tas-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnha. Ma daw wieħed iżid illi ġifieri mal-miżuri li qegħdin nieħdu fejn jidħol il-servizzi tas-saħħa u l-miżuri fejn jidħol il-kummerċ qegħdin ngħidu wkoll illi minn nhar it-tnejn se niftħu b'mod iżjed apert l-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex. Ħajibqa' l-użu tal-maskri u ħajibqa' wkoll
il-bżonn illi wieħed jidħol ġo l-vapur biss skont in-numri illi jkun hemm maħsub minn qabel, ġifieri l-vapuri mhux se jkunu qegħdin jieħdu l-istess ammont li kienu qegħdin jieħdu sa qabel ma kellna il-coronavirus. Ħaniftħu wkoll ir-reġistru tal-qrati illi wieħed allura iħalli anke il-qrati jaħdmu b'mod aħjar u ħanitolbu wkoll illi minn nhar it-tnejn ħanirraxxaw ftit illi sa issa konna qegħdin ngħidu li ma nistax ikollna aktar minn 3 persuni f'salt illi jkunu qegħdin ġo x'imkien pubbliku, di ħanolluha għal 4. Jiġifieri aħna ħanitolbu illi ma jkunx hemm aktar minn 4 persuni illi qegħdin f'salt ġo post pubbliku għax jekk jiġri hekk ħankomplu ikollna l-miżura tal-€100 illi tiġi infurzata għal min ikun hemm ġo ġemat aktar minn 4 nies. Importanti li ngħidu u nenfasizzaw illi għalkemm din il-miżura tapplika għal min ikun qiegħed f'post pubbliku, xorta huwa rakkomandat ħafna illi dawn it-tip ta' miżuri nosservaw manka ġo postijiet privati ġo djar tagħna. Ġifieri li aħna nistiednu ħadd ieħor fid-dar tagħna u nagħmlu l-barbecues u nagħmlu l-parties u nagħmlu l-ikliet għadu perikolus. Ma ninsewx il-virus għadu magħna, importantissimu illi dawk il-miżuri li aħna għadna qed nżommu fil-post jibqgħu jiġu osservati għax inkella mhux talli nkunu nimmorru l qudiem imma jkollna nieħdu pass lura. U allura waqt illi llum qegħdin f'pożizzjoni li nistgħu nibdu b'mod intelligenti, b'mod maħsub, mod xjentifiku, nibdu nirrilaxxaw, importanti illi nibqgħu nżommu il-miżuri l-oħra in place. Dawn il-miżuri kif qal il-Prim Ministru nerġgħu nassessjaw matul il-perjodu ta' dan il-kleġġimat, kalla jrid jekk kleġġimat oħra il-figuri jibqgħu tajbin, nkunu f'pożizzjoni fejn nkunu nistgħu nħabbru miżuri oħra. Ngħid biex nagħlaq illi dawk il-persuni li huma jusin bħala vulnerabbli, ġifier dawk il-persuni fuq il-65 sena u dawk il-persuni li għandhom mart kroniku li kollha rċevew litra f'Marzu dwar il-kondizzjoni tagħhom, dawk xorta jridu jibqgħu jieħdu ħsieb is-saħħa tagħhom, jibqgħu kemm jista' jkun ma joħorġux li bħala-affarijiet essenzjali għax nerġa' nirrepeti għalkemm taħt kontroll il-virus għadu magħna għadu l-istess tal-istess saħħa għadu jista' jikkawża l-istess danni, għadu jista' joħodna l-isptar, għadu jista' joħodna l-ITU, għadu jista' iwassal għall-imwiet. U allura waqt li il-messaġġ illum huwa messaġġ pożittiv, irridu nibqgħu responsabbli kif konna f'dawn 8 ġimgħat, dak kollu li erbaħna irridu nibqgħu nibżgħu għalih biex l-ekonomija ta' pajjiżna, is-saħħa tagħna tibqa' b'saħħitha u tibqa' mixja l qudiem. Fl-aħħar mill-aħħar nirringrazzja lil ħaddiema kollha anke llum fil-jum dedikata l-ħaddiema l-ewwel ta' Mejju fosthom għax dejjem insemmu ħafna kategoriji l-ġurnalisti li ta' kuljum kważi qegħdin tkunu magħna tax-xogħol li qegħdin tagħmlu, nirringrazzjawkom tax-xogħol tagħkom u nieħdu pjaċir li il-medja ġewwa pajjiżna tkun medja responsabbli li tirrapporta l-fatti u kemm jista' jkun tiskarta l-xnijat. Nitlob il-Professur Gawċi tkompli fuq dan is-suġġett. Grazzi. Aħna nnexxielna naslu sew għaliex ħdimna fuq prinċipji ta' saħħa pubblika li huma bażi. U hemmhekk dawn il-prinċipji irnexxielna jwasluna sew fejn aħna n-numru ta' każijiet dejjem issa waslu li jkunu baxxi ħafna u dan kien qed iseħħ permezz tal-monitoraġġ li konna qegħdin nagħmlu, imma anke iktar importanti hija li n-nies kienu qegħdin isegwu dak l-istruzzjonijiet u l-miżuri li aħna konna qegħdin nieħdu u nagħmlu rakkomandazzjonijiet għalihom. Il-prinċipji ta' saħħa pubblika li bbażajna fuqhom huma li aħna konna qegħdin b'kawtela meta daħħalna kull miżura daħħalnija li tkun proporzjonata għal dak li kien qed iseħħ f'dak il-waqt. Aħna rajna li kemm jista' jkun il-miżuri ma jkunux li jistgħu jagħmlu impatt kbir kemm fuq is-saħħa tal-persuna imma anke fuq l-ekonomija u l-ġurnata ta' kuljum, imma kienu miżuri li kellna bżonnhom. U issa li wasal il-waqt li aħna rajna li l-monitoraġġ tagħna qed jurina li n-numru ta' każijiet dejjem qiegħed stabbli, l-RT qiegħed bil-ewwan, allura hemmhekk aħna nistgħu nassiguraw ruħna li n-numru ta' trasmissjonijiet li għandna fil-komunità huma baxxi, aħna hekk issa wasalna hekk biex aħna nkun nistgħu nibdew innaqsu dal-miżuri.
Bħalma aħna daħħalnihom bil-mod meta inti toħroġhom ukoll trid toħroġhom bil-mod. U l-prinċipji bażiċi li bażajna fuqhom qegħdin hemmhekk. Għandna l-kapaċità tas-saħħa pubblika, tas-serveljanza li aħna nkunu qegħdin nagħmlu monitoraġġ ta' x'qed jiġri fil-komunità tagħna. U bħalma rajtu aħna wkoll qegħdin nużaw l-għodot kollha li għandna a dispożizzjoni tagħna biex aħna nkunu żgur mis-sorveljanza li qegħdin nagħmlu. Il-bieraħ daħħalna is-symptom checker. Infatti, mill-bieraħ x'ħin il-lonċjajnija kellna il-fuq minn 14,000 persuna li provju it-testja. Allura hemmhekk tieħu pjaċir tara li għandek il-pubbliku li qed ikollu konkurrenza ma' dawn il-miżuri li qegħdin nagħmlu. Aħna wkoll issa kull każ li qed ikollna rridu nkunu żgur li aħna nkunu nafu eżatti minn fejn hu ġej u min huma dawk il-kontatti. Issa il-punt huwa kruċjali li aħna jkollna din l-informazzjoni kollha. Importanti wkoll li aħna nkunu żgur li s-sistema tas-saħħa tagħna tkun ikollha l-kapaċità biex jekk ikollna xi każ fejn jibdew jiżdiedu xi każijiet aħna għamilna żgur li għandna l-kapaċità biex inkun nistgħu nieħdu ħsieb dawn il-każijiet kollha li kellna. Prinċipju bażiku ieħor li dejjem mxejna fuq huwa prinċipju ta' trasparenza. Aħna konna qegħdin ta' kuljum nurukom x'inhuma l-każijiet tagħna x'qegħdin nagħmlu pass pass. Għaliex permezz ta' trasparenza aħna nifhmu li l-pubbliku jkun jista' jikkopera u dan huwa punt li huwa importanti ħafna meta inti tkun qed timxi f'pandemija bħalma qegħdin naffaċċjaw ruħna. Prinċipju ieħor bażiku huwa li aħna nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli. In-nies li huma vulnerabbli bħalma dejjem konna qegħdin ngħidu jekk jaqbadhom dal-virus huma dawk in-nies li iktar li għandhom ċans li jkollhom komplikazzjonijiet li jidħlu l-isptar u sfortunatament li jkun hemm imwiet ukoll. Allura dan huwa prinċipju li nibqgħu nħadnuh sal-aħħar fejn nipproteġu n-nies li huma vulnerabbli. Prinċipju ieħor bażiku huwa li aħna nevitaw li jkollna każijiet li huma importati minn barra. U għalhekk li jissagħdu iż-żmien li aħna niftu l-ajruport. Aħna rridu nkunu żgur li kontrollajna s-sitwazzjoni u nkunu qegħdin segwu x'qed jiġri barra minn Malta wkoll. Aħna wkoll nafu li jkollna repatriation flights ta' nies li huma residenti hawn Malta li għadhom barra minn Malta. Meta qed jiġu dawn aħna qegħdin nittestjawhom inżommuhom f'kwarantina biex żgur nipproteġu lill-poplu Malti minn nies li setgħu iltaqgħu mal-virus barra minn Malta. Biex wasalna għal dawn il-miżuri li qed jitħabbru llum kien hemm ħidma li bażejnija fuq evidenza. Aħna li għamilna hija qbadna numru ta' kriterji biex aħna nkun nistgħu nibbażaw ir-risk assessment tagħna. U kull kriterju ingħata weighting biex inti taf li inti għandek kriterji li huma iktar importanti minn kriterji oħrajn. Pereżempju, l-vulnerabilità tal-persuni hija kriterju li huwa importanti ħafna. Għandek id-distanza, jekk il-post huwiex barra jew inkella huwiex ġewwa. Dawn huma kollha kriterji li aħna użajna biex għamilna risk assessment u kull miżura li daħħalna aħna għamilnihom f'dawk li huma low jew medium risk categories, għandek il-high category, very high u extremely high. U aħna nkunu qegħdin nimxu bl-implementazzjoni ta' din it-transit strategy tagħna biex aħna nkunu żgur li nkunu qegħdin nibbażaw dak kollu li qegħdin nagħmlu bl-informazzjoni u evidence based. Anka meta aħna konna qegħdin naraw li huma dawk il-servizzi mill-healthcare system tagħna li għandna nerġgħu nintroduċu, dawk kollha kienu bbażati fuq kriterji li huma importanti, kriterji ta' il-possibilità ta' riskju ta' persuna li jiltaqa' mal-COVID meta jkun qed tagħmel din l-interventi, imma wkoll għamilna wkoll focus fuq dawk in-nies l-iktar li huma vulnerabbli u allura rridu li nsaħħu is-saħħa ta' dawn il-persuni biex aħna nkunu żgur li dawn inkun nistgħu il-servizzi li għandhom bżonn ħalli jekk ikollna iktar każijiet dawn ikunu qegħdin jiġu protetti. Aħna palissa qegħdin fażi fejn in-numru ta' każijiet huma baxxi, allura rridu nieħdu l-opportunità biex nofru dak is-servizzi li aħna nistgħu, imma aħna qegħdin kawteli ħafna biex dak li preparajna aħna nżommu hemm għal jista' jkun jinqalam. Fuq il-retail outlet li aħna nerġgħu issa nagħtu rakkomandazzjoni biex jerġgħu jiftu propju minn nhar it-tnejn, huwa importanti ma nistgħux nerġgħu immorru lura għal kif kienu jinfetħu retail outlets qabel. Issa qegħdin ngħixu in a new normal, allura rridu nifhmu li din is-sitwazzjoni rridu nadattaw għaliha. Għandek sitwazzjoni fejn jekk persuna ma jiflaħx dejjem qegħdin nagħmlu l-enfasi li dan irid joqgħod id-dar. Jiġifieri s-sit tal-ħanut għandu dritt li jirrifjuta persuni li jarhom ma jifilħux u ma jħallihomx jidħlu fil-ħanut tiegħu. Importanti social distancing tibqa' dejjem hemmhekk.
u anka li aħna jkollna n-numru ta' nies li jistgħu jidħlu f'kull ħanut. Din aħna rajna x'qegħdin jagħmlu barra minn Malta, rajna wkoll iċ-ċirkostanzi tal-ħwienet li għandna aħna hawn Malta, u l-kriterju li ħajntuża huwa li kull ħanut jaħdem l-erja li għandu u jkun jista' jippermetti bħala klijenti persuna waħda biss għal kull 10 metri li għandu. Imbarra l-istaff li jkun qiegħed hemmhekk diġà biex joffri s-servizz lill pubbliku. U dan il-kriterjen irid tkun qiegħed imwaħħal fuq barra tal-ħanut ħalli jekk kulħadd ikun jaf kemm dan il-ħanut jiflaħ li jdaħħal klijenti fil-post tiegħu. Din hija xi ħaġa li diġà qegħdin narawha taħdem f'diversi ħwienet oħrajn u issa n-nies qegħdin jidraw allura hemmhekk issa tiġi applikata wkoll għal dawn il-ħwienet li aħna ħaniftħu. In-nies vulnerabbli permezz ta' avviż legali aħna proteġejnihom. Bħalmet huwa prinċipju bażiku, allura il-vulnerabbli xorta jridu jevitaw li jmorru f'dawn il-postijiet u hemmhekk nerġgħu nappellaw lil nies biex kun jistgħu jgħinuhom jekk huma għandhom bżonn xi oġġetti minn dawn il-ħwienet li se jiftħu. Importanti ħafna wkoll l-użu tal-maskli. L-użu tal-maskli qegħdin nagħmlu issa għaliex aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn ħanerġgħu niftħu ftit. Allura hemmhekk irridu nkunu żgur li ndaħlu kull miżura li jista' jkun hemm biex aħna nipproteġu lill-pubbliku. Importanti wkoll bħala ma semmejna li aħna f'kull retail outlet rridu nieħdu l-miżuri li huma applikabbli għal dak ir-retail outlet. Fuq l-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex, bħalma rajna aħna għandna sitwazzjoni fejn kollok nies li jkunu jixtiequ jmorru Għawdex. La għandna is-safar magħluq allura issa aħna ħassejna li hemmhekk il-żmien wasal li nistgħu inħallu l-persuni jivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex però bi provkazzjoni li inti l-ammont ta' nies li ħajkunu qegħdin fuq il-vapur ta' Għawdex ħajjiġi kontrollat u anke social distancing fuq il-vapur ukoll jiġi kontrollat u wkoll l-użu tal-maskli ħalli aħna nipproteġu lill-persuni. Il-sitwazzjoni fejn aħna qegħdin nżidu n-nies li jistgħu jkunu fil-pubbliku minn 3 għal 4 huwa massaġġ li aħna bil-mod il-mod qegħdin inżidu. Però mhuwiex messaġġ li nibdew niltaqgħu fil-ġemat għaliex hemmhekk ikun riskju għall persuni. Bħalma dejjem ngħidu aħna nafu li hemm iktar nies hemm barra bil-virus li forsi huma qasbis jafu huma li għandhom dawn il-virus, allura int importanti li dejjem iżżomm ma' dawk in-nies tal-household tiegħek jew inkella tal-post tax-xogħol tiegħek u ma toqgħodx tiltaqa' ma' nies oħrajn għaliex ir-riskju qiegħed hemmhekk u dan huwa mezz ta' kontroll tal-pandemija f'Malta. Dawn huma l-miżuri bħalmet li aħna qegħdin nerġgħu indaħlu lura, miżuri li qegħdin indaħluhom b'kawtela u nappella biex nimxu mal-istruzzjonijiet ħalli dak kollu li ħdimna għalih, dak kollu li ħdimna għalih b'ħafna nies b'sagrifiċċju kbir. Ejja ma nitilfux dak li ħdimna għalih ħalli nimxu pass pass kawtel. Semmejna li kellna żewġ każijiet ġodda, allura issa n-numru ta' każijiet li kellna issa huwa ta' 467. Il-bira ħamilna 1184 tests u imma kellna wkoll 16 persuna li recovered, allura issa għandna 367 cases u n-numru ta' każijiet li huwa attivi huwa ta' 96. U hemmhekk aħna taw żewġ każijiet li kellna wieħed minn Għawdex propju li dan ħareġ pożittiv wara li konna qegħdin nagħmlu l-asymptomatic screening tal-persuni bħala random testing u kellna każ ieħor mill-immigranti li għandna residenti f'Halfar Tent Village bħala parti mill-screening li qegħdin nagħmlu u anke l-quarantining u l-cohorting ħalli eventwalment bħalma diġà bdejna nagħmlu propju dil-ġimgħa residenti nibdew noħorġuhom barra u hemmhekk inkunu kontrollajna wkoll is-sitwazzjoni. Xtieq nirringrazzja lil kulħadd u l-jum il-ħaddim it-tajjeb lil kulħadd. Grazzi. Nsellimlek Nsellimlek Prim Ministru, nsellimlek Deputat Prim Ministru, Professur Gawċi. Ixtaqt nistaqsi fid-dawl li issa se jiġu rilaxxati u ħajkun hawn rilassament fuq ċertu miżuri. Il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa se jibqa' li x-xogħol kemm jista' jkun isir telework u tieni mistoqsijek tippermettili rigward is-suppliment tal-pagi. Kemm se jdum jingħata lil ħaddiema li jistgħu jaħdmu? Grazzi ħafna.
L-ewwel domanda se tweġibha s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, t-tieni domanda se nweġibha jiena. Tibda inti Chairman jekk Iva, il-prinċipju bażiku ta' social distancing jibqa' hemmhekk throughout ir-rispons tagħna tal-pandemija. Allura aħna rajna li kien hemm f'diversi entitajiet u anke wkoll fis-servizz pubbliku fejn it-telework ħadem, fejn ix-xogħol baqa' għaddej bħalma kien qabel u allura hemmhekk dawn il-prinċipji huma prinċipji li huma tajbin u għandna nibqgħu nżommuhom. Nsellimlek li hemm il-festa tajba lilek ukoll u lil sħabek kollha l-ġurnalisti flimkien mal-bqija tal-poplu Malti mill-ġdid. Id-domanda dwar il-weight supplement diġà tkellim dwarha waqt l-ewwel indirizz tiegħi, sa issa qatt m'hemmx data speċifika sa meta se jibqa' jitħallas, però il-prinċipju ġenerali se jkun li dan il-weight supplement maħni ser inwaqfuh kmieni, ma jistax jibqa' dej b'mod indefinit għal dejjem dik hija minn ewwel id-dinja għaliex ebda pajjiż ma jista' jibqa' jħallas literalment salarju li huwa aktar mill-paga minima nazzjonali b'mod indefinit, però bl-istess mod li konna kuraġġjużi u ambizzjużi meta nidejna pakkett finanzjarju bla preċedent żgur f'pajjiżna u wieħed b'saħħtu ħafna, bl-istess mod se naraw illi jibqa' dej dan il-ħlas għal medda ta' żmien sakemm aħna nkunu rasna mistrieħa li hemm il-protezzjoni tal-impjiegi tagħna, li n-negozji tagħna huma up and running u li erġajna morna għal din in-normalità ġdida b'ekonomija li imma ngħidx għandha tkun biss b'saħħitha kif kienet qabel imma fiduċjuż li għandha tkun b'saħħitha iktar milli kienet numru ta' ġimgħat ilu. Grazzi. Karl, Malta Today. Insellmilkom, nsellimlek Prim Ministru, nsellimlek Deputat Prim Ministru, nsellimlek Professor Gawci. Prim Ministru, ħankun qed insaqsik fuq materja importanti oħra li bħalissa għandha interess internazzjonali. Malta qed tiġi akkużata li qiegħda tuża kumpaniji privati u l-għareġ privati sabiex issalva l-immigranti sabiex ma salvax l-immigranti fis-search and rescue area tagħha u teħdhom fil-portijiet tagħhom. Prim Ministru, ma taħsibx li dan huwa ksur ta' liġi internazzjonali għal xiex qed tuża lil Neville Gafa biex tinnegozja mal-Gvern Libjan fisem il-Gvern Malti u tistax tgħidilna x'diskussjonijiet kellek mal-Kummissjoni Ewropea sabiex tinsab soluzzjoni għall-immigranti li ġejjin mill-Libja. Grazzi. Grazzi Karl. L-SAR Convention, ġifieri dawk ir-regoli ta' dritt internazzjonali li jirregolaw l-obbligi tal-Istat membru, anzi mhux tal-Istat membru, tal-Istat illi jkollu l-kontroll fuq dik is-Search and Rescue Region jgħidu b'mod ċar ħafna l-ewwel x'inhuma l-obbligi tal-Istat. Mhux kif jaħseb kulħadd li jagħmel is-salvataġġ huwa stess, imma li jikkoordina is-salvataġġ. Ikomplu dawn ir-regolamenti li jgħidu li l-Istat li huwa responsabbli minn dik is-Search and Rescue Zone, mis-Search and Rescue Region, jista' jagħmel dan. Jew blużu ta' assets tiegħu, jiġifieri blużu ta' vessels tiegħu jew ta' ajruplani tiegħu, kif ukoll blużu ta' assi privati. Jiġifieri inti l-Istat m'hemm xejn xi jżommu milli jikkoordina dak is-salvataġġ blużu ta' assets privati. Il-pożizzjoni tal-Gvern hija waħda ċara, nafu x'inhuma l-obbligi internazzjonali tagħna u żammejna magħhom, però f'dan il-mument partikolari li ninsabu fih, se nibqgħu fermi fil-pożizzjoni li ddikjarajna numru ta' ġranet ilu illi l-portijiet tagħna ma joffrux port sikur għall-iżbark ta' immigranti kif ukoll li l-Istat ma jistax jiggarantixxi riżorsi tiegħu għas-salvataġġ. Pożizzjoni tagħna hija waħda ċara u għandi dover bħala Prim Ministru lejn il-poplu Malti li nibqa' inżomm f'dik il-pożizzjoni għaliex fuq kollox kienet l-istess Superintendent tas-Saħħa Pubblika li ħarġet dik id-direttiva lil portijiet tagħna huma magħluqa għal daqstant ikun kontrosens li inti tagħlaq l-ajruport, tagħlaq il-portijiet tal-cruise liners, ma jidħlux passiġġiera u fl-istess waqt ma jidħlux turisti u fl-istess waqt inti tiftaħ il-portijiet u tagħmel eċċezzjoni fil-portijiet tagħna biss għall-immigranti irregolari. Nfakkar illi fuq ix-xtut Libiċi hemm mijiet ta' eluf ta' immigranti irregolari lesti biex jaqsmu lejn ix-xtut ta' Lampedusa u lejn ix-xtut tagħna. Din hija r-realtà li hemm fuq ix-xtut Libiċi. U għaldaqstant huwa dover fuq kull wieħed u waħda minnha li l-ewwel nipproteġu l-interess nazzjonali u fl-istess waqt nibbilanċjaw billi nobdu l-obbligi internazzjonali tagħna u naraw li jkun hemm il-koordinament tas-salvataġġ tal-immigranti. Kif?
għamilna sallu. Saqsejtni dwar Neville Gafà. U wieġbek kif diġà weġibna il-bieraħ illi il-Gvern Malti għamel dak kollu possibbli biex isalva il-ħajjiet, il-Gvern Malti għamel komunikattivi uffiċjali ma' gvernijiet oħra fosthom mal-Unjoni Ewropea. Lil Neville Gafà, u nixtieq nagħmel dan il-punt sar diskors jew rapportaġġ li ikkoordina xi operazzjoni ta' salvataġġ. Mhux veru li s-Sur Gafà ikkoordina operazzjoni ta' salvataġġ u kien stqarr pubblikament għal diversi xhur li kellu skontu kuntatti fil-Libja. Il-Gvern intalab, anzi il-Gvern kull ma qallu kienet illi jagħmel kuntatt ma' dawk il-kuntatti li qal li kellu mal-awtoritajiet Libjani biex jiġu salvati l-ħajjiet u l-involviment tiegħu kien limitat hemmhekk għal din iċ-ċirkostanza partikolari. Dan il-Gvern lest li jagħmel minn kollox biex isalva l-ħajjiet. U għal daqstant m'għandna xejn minn xiex nistħu illi użajna u għamilna dak kollu possibbli biex insalvaw il-ħajjiet ta' migranti regolari li huma persuni bħalna li jistħoq ilhom kull dinjità, li rridu nħarsu lejhom b'umanità ġejjin minn diffikultajiet huma wkoll u għal daqstant dejjem imxejna mal-obbligi internazzjonali tagħna, mhux biss mal-obbligi, jien ngħid li għamilna ħafna u ħafna iżjed minn dak illi konna marbutin bih illi nagħmlu. Rigward id-diskussjonijiet mal-Unjoni Ewropea saru, però m'iniex sodisfatt bir-riżultat li ħallew. Għar-rigward l-aħħar salvataġġ li sar, tajjeb illi ngħid illi l-ispiża għalih l-ispiża għal post fejn qegħdin jinżammu l-immigranti fuq il-baħar ser tiġi finanzjata mill-Unjoni Ewropea, jiġifieri mhijiex se tiġi minn fondi nazzjonali u diġà għamilna talba f'dak is-sens u għal daqstant nixtieq inserraħ ras il-poplu Malti moħħ il-poplu Malti illi l-ispiża mhux se tkun ġejja minn fondi nazzjonali imma minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Se nkun qed ninsisti għal ħafna u ħafna iżjed però. Din mhijiex problema ta' Malta, anzi hija problema li Malta qed terfa' ħafna u ħafna aktar minn dak li tiflaħ. Għal daqstant se nkun qed nagħmel enfasi sħiħa, se nkun qed nagħmel pressjoni sħiħa iva biex l-Unjoni Ewropea, l-pajjiżi stati membri tal-Unjoni Ewropea jerfgħu wkoll il-pis tagħhom. Ma jistax ikun li pajjiżna u l-Italja jibqgħu jerfgħu waħedhom dan il-pis li fl-aħħar mill-aħħar huwa wieħed tal-Unjoni Ewropea mhuwiex wieħed ta' pajjiżna. Grazzi. Albert, Malta Independent. Insellimlek Prim Ministru, nsellimlek Deputat Prim Ministru, nsellimlek Prof. Gawċi l-festa tajba l-ewwel net. Prim Ministru, mistoqsija waħda liku, mistoqsija waħda fuq l-ambitu tas-saħħa forsi. Biex nibni fuq il-mistoqsija tal-kollega tiegħi. Bħalissa hemm 57 immigranti li ġew salvati u qegħdin fuq vapur privat il-barra minn xlutna. Naħseb nistgħu naqblu li din hija soluzzjoni temporanja, ma jistgħux naturalment jibqgħu hemm. X'inhu l-istadju li jmiss issa għal dawn l-immigranti? Dejjem semmejtu bħala gvern li l-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi Ewropej oħra barra l-Italja jridu jagħmlu iktar biex itaffu fuq il-pis li qiegħda żżomm Malta. Però jekk din is-soluzzjoni ma tinstabx, dawn l-immigranti se jiġri minnhom, se jirtieħdu lura lejn il-Libja. U mistoqsija oħra fuq l-ambitu tas-saħħa f'studju li sar mill-Center for Disease Control tal-Amerika, is-CDC, wissew li l-air conditioners, speċjalment dawk f'postijiet pubbliċi bħal restaurants, ħwienet, shopping centers, etc., jistgħu jaċċeleraw jew jiffaċilitaw id-droplet transmission tal-COVID-19. Kif naf, ovvjament, is-sajf ġej, temperaturi jibdew jiżdiedu, ovvjament ukoll jibda jiżdied l-użu tal-air conditions. Hemm xi suġġerimenti jew linji gwida lin-negozji jew shopping malls jew ristoranti la jiftħu fuq l-użu tal-ACs vis-à-vis il-COVID-19? Thank you. Grazzi Albert. Ftit nifhem kif ġurnata sabiħa bħallum il-bidu ta' normalità ġdida għall poplu tagħna ħlif domandi fuq immigranti ma tagħmlux. Id-domanda li saret lili dwar l-immigranti wieġibta mod eżawrjenti ma ddejjaqt inwieġeb għal ebda parti mid-domanda, jidhirli li s-suġġett huwa eżawrit, nistgħu nibqgħu nitħattu dwaru għal jiem li ġejjin m'għandi ebda diffikultà. Illum huwa jum fejn aħna mixjin lejn din in-normalità ġdida fejn għamilna dan il-pass kuraġġjuż li iva se nerġgħu lura għal normalità ġdida u għaldaqstant napprezza jekk id-domandi tagħkom ikunu dwar is-suġġett illi għandna llum mhux qed nitkellmu dwar xi suġġett ta' kuljum imma
sitwazzjoni li lna kollha kemm aħna lna nistennew jill-ewwel wieħed għan numru ta' ġimgħat li nara lil poplu tagħna kuntent, li nara lil poplu tagħna iħares lejn futur isbaħ, jiena nħobb ħafna lil poplu tagħna, għandi rispett kbir lejn il-poplu tagħna u dak li qed jistenna l-poplu minnna. Sens ta' pożittività, sens ta' tama, sens ta' ġejjieni jisbaħ, nibqa' kommess fuq il-kwistjoni tal-immigranti illi il-gvern se jibqa' ċar fil-pożizzjoni illi li l-portijiet tagħna ma joffrux post sikur għall-iżbark ta' immigrazzjoni. U li din ma hijiex biss problema ta' Malta, imma hija problema tal-Unjoni Ewropea kollha. Rigward id-domanda dwar air conditioning units, ħalli li Charmin biex twieġeb għal xi aktar hija domanda teknika. Iva, aħna dawn il-ġranet ħankunu qegħdin ukoll innedu l-linji gwida u l-kriterji anke dawk li semmejna propju qabel ta' għal xiex għandhom joqogħdu attenti dawn l-istabbilimenti li ħajkunu qegħdin jiftħu u propju inti semmejt ukoll air conditioning hemm stabbilimenti li jkollhom anke cooling towers fejn aħna wkoll fihom niżilna wkoll il-provokazzjonijiet li għandhom jittieħdu għaliex mhux minħabba il-COVID-19 biss imma pereżempju mikrobu ieħor Legionella niftakru li dawn huma stabbilimenti li sajlhom għalqin. Allura hemmhekk aħna f'dawn il-linji gwida għandna wkoll informazzjoni ta' x'għandhom jagħmlu dawn l-istabbilimenti ħalli jekk nkun nistgħu neliminaw kull riskju li jista' jkun hemm. Tim Diakono, Lavin Malta? Insellimkom. Prof Gawci, tista' tispjega eżattament x'tip ta' maskri in-nies għandhom jużaw biex imorru jixtru? U Prim Ministru, żewġ mistoqsijiet. L-ewwel fuq jekk il-gvern għandu xi indikazzjoni ta' meta se jiftu il-hairdresser salons, ir-ristoranti, il-cafés u l-bars. U tieni mistoqsija, ftit ġimgħat ilu qed li kull Malti li bħalissa jinsab barra minn Malta għandu jirritorna lura Malta, però għandek wieħed mill-MPs tiegħek stess, nirreferi għal Konrad Mizzi li għadu l-Ingilterra. Tista' tiċċara x'inhi s-sitwazzjoni hawnhekk u għalfejn mhux qed jobdi l-parir tiegħek. Grazzi Tim. Il-domanda dwar ristoranti, bars, stabilimenti kummerċjali oħra. Kif spjegajt aktar qabel, ix-xewqa tiegħi hija x-xewqa tal-gvernija illi sal-aħħar ta' dan ix-xahar ikollna l-maġġoranza tal-istabbilimenti kummerċjali kollha illi jerġgħu lura għan-normal, għandejjem għan-normalità ġdida, jiġifieri li se jkunu qegħdin jiftħu b'restrizzjonijiet li se jkunu qegħdin jimponu l-awtoritajiet tas-saħħa. Dik tibqa' l-ħolma li għandi x-xewqa illi għandi jiddependi ħafna mill-mod kif ser iġibu ruħhom in-nies ir-responsabbiltà u d-dixxilpina li ser jerfgħu jiena konvint illi kif ġara f'dawn l-aħħar ġimgħat il-poplu Malti se jibqa' rigorus fil-mod kif josserva r-regolamenti kollha li qegħdin joħorġu mill-awtoritajiet tas-saħħa sabiex iva nkunu nilħqu it-target illi għandna illi sa mhux aktar minn 3 ġimgħat oħra nkunu f'qagħda f'pożizzjoni illi nneħħu aktar miżuri restrittivi u għaldaqstant iva l-istabbilimenti li semmejt inti huma fost dawk illi nkunu qegħdin nikkunsidraw biex jiftħu fit-tranx li jmiss, jiġifieri fil-grupp li jmiss ta' stabbilimenti kummerċjali li dwarhom se jkunu qegħdin jitneħħew il-miżuri restrittivi. Rigward id-domanda tiegħek dwar Konrad Mizzi mhuwiex qiegħed fil-pajjiż, qiegħed barra minn Malta, dik hija deċiżjoni naturalment illi ħada hu jekk ser ikun qed jiġi lejn il-Gżejjer Maltin mhux se jiġi trattat b'mod privileġġjat minn kull ċittadin ieħor. Jiġifieri bl-istess mod illi ġew proċessati talbiet biex ċittadini jiġu lura lejn Malta, dak l-istess trattament la iżjed u waqqas inqas se jiġi applikat fil-konfront tal-Onorevoli Konrad Mizzi u dan huwa l-mod kif aħna nimxu. Ċertament li m'hemmx xi trattament differenti privileġġjat lil xi ħadd għax huwa membru parlamentari. Grazzi. Għamel domanda lilek Fuq il-maskli, mela rridu niftakru, nispjegaw eżatt l-użu tal-maskli. Inti għandek il-maskli jintużaw fil-healthcare system fejn għandek tip ta' maskli huma apposta u dawk importanti li jibqgħu jintużaw fil-healthcare system. Dawn il-maskli qegħdin nagħmlu rekomendazzjoni li jintużaw meta nkunu qegħdin nitlu f'ċertu stabbilimenti fejn hemm numru ta' nies, hemmhekk jintużaw maskli biex inti tipproteġi l-persuna jekk hu jkunu qed iġorru il-virus ma jkunx jista' jgħaddiha lil ħadd ieħor. Dak huwa l-użu tal-maskli fil-komunità.
Hemm diversi tipi ta' maskli, hemm diversi tipi ta' maskli fuq is-suq u iktar tard illum ukoll fuq il-mezzi soċjali tagħna aħna nkun qegħdin nuru wkoll hemm dawn it-tip ta' maskli li hemm u anke importanti kif għandhom jintużaw il-maskli. Għaliex meta wieħed ikun liebes il-maskla importanti li ma jqgħodx imisswiċċu għaliex jekk inti tmisswiċċek hemmhekk tkun tista' mbagħad tkun qiegħed taggrava aktar is-sitwazzjoni jekk idejk ikun messew xi mikrobi fuq xi surfaces tkun qed tgħaddihom iktar qrib lejk innifsek. Allura importanti li aħna nkunu bil-għaqal dwar l-użu ta' dawn il-maskli. Claire Caruana, Times. Hi, good afternoon. So, Prof. Gauci, before everything, all the measures, we had a situation where there were masks that were out of stock, people were rushing to buy them. Have you checked about the availability of masks and how will you be making sure that there are enough masks available? And also, how will you be enforcing the wearing of the mask? So will you be carrying out patrols to make sure that people have them on? And a question for the Prime Minister. Prime Minister, so you denied that Neville Gaffa was coordinating pushbacks, but what is it exactly that he was doing if he wasn't doing this? Deputat Prim Ministru. Mela, ħan nitkellmu fuq il-maskri. Il-maskri aħna kien hemm diskussjoni madwar l-Ewropa kollha, madwar id-dinja kollha dwar l-użu tal-maskri. Meta, kif, il-min u x'tip ta' maskri. Aħna nafu li hemm maskri li wieħed jilbishom biex jipproteġi lil innifsu. Allura dawk il-healthcare workers, dawk il-frontliners illi jkunu f'kuntatt ma' pazjenti pożittivi għal COVID, dawk bħala parti mill-ilbis protettiv għandhom maskri li huma maskri apposta li jilbsu dawn il-persuni ħalli jipproteġu s-saħħa tagħhom u jkunu jistgħu jibqgħu jagħtu servizz għal pazjenti l-oħrajn li kollhom bżonnu. Dawk it-tip ta' maskri f'ħafna pajjiżi kien hemm nuqqas tagħhom aħna ħsibna minn kmieni għalihom u bħalma tafu jaffu kull min qed jarana għandna supply ta' dawk il-maskli għal healthcare workers tagħna, għal frontliners tagħna, inkluż pulizija, inkluż nies li jkunu f'kuntatt ma' daw il-persuni pożittivi illi tista' tibqa' servina anke ikollna każijiet qawwin anke sal-aħħar tas-sena jekk ikun għadu l-każ. Fejn jidħlu il-maskri l-oħrajn li wieħed jilbes mhux biss biex jipproteġu lil nifsu, imma biex ma jxerridx il-mikrobu jekk jkun pożittiv u għadu laqqas jaf għax aħna nafu li jista' jkun hemm u għandna xi 15% tal-popolazzjoni ta' dawk li huma pożittivi mhux tal-popolazzjoni. 15% ta' dawk li huma pożittivi qed nindunaw li ma jkunux simptomatiċi u allura jista' jkun hemm nies fil-komunità li għandhom il-mikrobu huma carriers biex ngħidu hekk imma ma jafux biha. U allura li inti tilbes maskra tkun qiegħed tevita illi jekk għandek il-mikrobu inti tgħaddih il-ħaddieħor. U naturalment jekk inti tidħol ġo stabbiliment fejn hemm xi ħaddieħor li jista' jkun carrier għax qed jilbes il-maskra u qed jevita milli ittieħ u jgħaddih lilek. U dan huwa metodu kif aħna ħankomplu waqt li niftħu nassiguraw jew almenu nimmiraw illi l-R factor jibqa' baxx. Dawk it-tip ta' maskri m'għandhomx għalfejn ikunu maskri mediċi, jiġifieri mhux bħal maskri illi jilbsu dawk in-nies li qegħdin f'kuntatt ma' pazjenti pożittivi. U allura iva tard matul dan il-ġurnata u dan il-weekend nkunu qegħdin nħorġu x'tipi ta' maskri jistgħu jintużaw. Aħna ilna f'kuntatt anke ma' manifatturi lokali ta' maskri u iva jidher li hawn biżżejjed maskri fuq is-suq. Irridu ngħidu li mhux bisfors maskra li tintlibes mal-wiċċ imma direttament mal-wiċċ imma jista' jkun l-użu ta' visor ukoll. Ġifieri aħna qegħdin ngħidu jew visor jew maskra, idealment it-tnejn. U jidher li jew biżżejjed maskri u visors fuq is-suq biex ikunu jistgħu jindow kull min jixtieq li jagħmel l-użu minnhom allura kull min irid jidħol ġo dawn l-istabbilimenti jew trasport pubbliku li semmejna. Ovvjament l-appell tagħna jibqa' lil min qiegħed jimmanifattura u min qiegħed ibih dawn il-maskri illi nżommu l-prezzijiet raġunati, raġonevoli, ma jkunx hemm spekulazzjoni fuq dawn it-tip ta' maskri issa u ħankunu attenti anke illi naraw li dana ma jsehx. Claire, dwar id-domanda tiegħek ħerġajna dwar l-immigrazzjoni, però se nweġġib għax m'għandi ebda diffikultà li nwieġeb kull domanda dwar l-immigrazzjoni, però niskanta f'din il-linja ta' domandi li bħal donna toħodna li Malta għandha terġa' tiftaħ il-portijiet tagħha għall-immigranti irregolari. Hekk donni qiegħed nifhem il-linja ta' domandi jew l-pressjonijiet li qegħdin isiru. Pożizzjoni tal-Gvern hija waħda ċara, jien se nibqa' sod illi dak dikjarat li l-portijiet tagħna ma joffrux post sikur għall-iżbark ta' immigranti se jibqa' jgħod
U se nibqa' nżomm dik il-pożizzjoni. Għandi dan l-obbligu lejn il-poplu Malti Wawċi, lejn is-saħħa tal-poplu Malti Wawċi iżjed u iżjed f'dan il-moment u ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn aħna għax hemm ftit pressjoni jew ħafna pressjoni jew pressjoni enormi nikrollaw fil-pożizzjonijiet illi nieħdu, ninjoraw impoġġu fil-ġemp is-saħħa tal-poplu Malti, forsi nidru sbieħ mal-komunità internazzjonali, nieħdu triq il-faċli, niftħu l-portijiet u mbagħad tiġi problema f'ħoġor il-Maltin u l-Awċin. Nerġa' insostni illi Neville Gafà ma kkoordina ebda operazzjoni ta' salvataġġ, niċħad li saret xi pushback ħankun kategoriku dwar dan il-punt. Għaliex kulħadd jisu telaq mill-punt li għamilna xi pushback. Aħna ma għamilna ebda pushback. Sitwazzjoni kienet illi sar salvataġġ ta' immigranti li kieku ma kienx il-Gvern Malti li koordina dak is-salvataġġ ta' immigranti kienet tintilef il-ħajja ta' 20 ta' persuni fuq il-baħar għaliex l-Unjoni Ewropea għaddiet b'ajruplan tal-Frontex u baqgħet sejra, ħaddieħor iddikjara l-portijiet magħluqa, Malta għandha l-portijiet magħluqa wkoll iżda ikkoordinat l-operazzjoni ta' salvataġġ u rat illi l-immigranti regolari jittieħdu lejn dak il-post, lejn dak il-port illi kien wieħed miftuħ. Għaldaqstant ma għamilna ebda pushback, anzi salvajna 20 ta' ħajjiet. Nerġa' nirriafferma li l-unika involviment li kellu Neville Gafà f'din iċ-ċirkostanza unika u fis-sitwazzjoni unika li konna ninsabu fiha ma kienitx dik li koordina l-operazzjoni ta' salvataġġ, iżda biss li għamel kuntatt mal-awtoritajiet Libjani li hu qal li kellu kuntatt magħhom. Fil-passat l-uniku skop ikun dak li jiffaċilita s-salvataġġ. Ma tħallas xejn, ma ġie mwiegħed xejn u għaldaqstant din kienet il-pożizzjoni ta' dak li ġara dakinhar biex jiġu salvati l-ħajjiet u għal ebda raġuni oħra. Nirringrazzjak. Matthew Charles Ammit, Orizzont. Nofsinhar tajjeb, Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professor Gawci, għandi ġiex mistoqsijiet ma jimpurtax. L-ewwel waħda li d-Deputat Prim Ministru fejn. Biex timdi fuq mistoqsija preċedenti, wara li tenejtu fuq il-bżonn li jkun hemm disponibilità ta' maskri, kif ukoll ta' tagħmir medikwi ieħor ta' testjar għal dak il-ħaddiema kif ukoll il-klijenti li se jitlu f'ċentri kummerċjali. Jekk il-Gvern u sejjer jgħin biex titnaqqas jekk hemm xi skarsezza preżenti ta' dan it-tagħmir fis-suq lokali għad-disponibilità tal-pubbliku ġenerali u jekk wasalx iż-żmien li dawn se jitqasmu mal-pubbliku b'mod iktar attiv. U lill-Prim Ministru. Waqt konferenza f'dan il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili tal-Ġustizzja u tal-Affarijiet Interni, il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Didier Reynders appellat biex 3 pajjiżi fosthom Malta, Ċipru u Bulgarija jibdew jirtiraw lura programmi ta' ċittadinanza tagħhom. Anzi saħqet li fid-dawl tal-pandemija tal-COVID-19 il-riskju marbut ma' dawn l-iskemi huma li ser ikunu ta' xkiel biex l-ekonomija Ewropea, flus ta' Malta, tirritorna lura għan-normal. Jekk ħadtux nota dan il-messaġġ bħala gvern u x'huma kummenti tiegħek fuq dan ir-rigward. Jogħġbok għaliex ma smajtek sew l-domanda indirizzata lili ma smajtix sew, ma fimtix sew. Mhix problema. Jekk jogħġbok għal Of course. Waqt konferenza li kien hemm fih dan il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili tal-Ġustizzja tal-Affarijiet Interni, il-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja Didier Reynders appellat biex 3 pajjiżi li huma Malta, Ċipru u Bulgarija jibdew jirtiraw lura il-programmi ta' ċittadinanza tagħhom. Anzi saħqet li fid-dawl tal-pandemija ta' COVID-19, ir-riskju marbut ma' dawn l-iskemi huma li ser ikunu ta' xkiel biex l-ekonomija Ewropea tal-membri stati kollha, inkluż Malta, territorja normal. Jekk ħadtux nota dan il-messaġġ x'inhuma kummenti tiegħek fuq dan ir-rigward. Grazzi. Iva dwar dan il-punt għaddejjin fi dialogu mal-Kummissjoni Ewropea. Rigward il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-pożizzjoni tiegħi dejjem kienet waħda ċara. Immaġinaw kieku qegħdin f'dan il-mument, waħda mid-domandi li saret mill-kollegi tiegħek kienet ġustament sa meta se jibqa' jitħallas il-wage supplement. Kieku ma kellniex il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, probabbiltà kienet tkun li mhux biss sa meta se nkompluh, imma li probabbilment ma konniex inkunu f'pożizzjoni li nniedu pakkett finanzjarju jew konna nkunu f'pożizzjoni anqas vantaġġjuża li nniedu pakkett finanzjarju b'saħħtu biex jipproteġi l-impjiegi tal-Maltin u tal-Awċin biex jipproteġi lin-negozji tagħna. Għaldaqstant il-pożizzjoni tal-Gvern anke fid-dialogu li għaddej mal-Kummissjoni Ewropea, il-Kummissarju Reynders kitbet
għandna wkoll abbozz ta' ittra fejn ser inwieġbu lura fejn se nagħmlu l-pożizzjoni tagħha parti l-ittra. Għamilna wkoll numru ta' konverzazzjonijiet permezz tal-mod virtwali. U għawek nirringrazzja l-ħidma ta' Alex Muscat, ta' Segretarju Parlamentari Alex Muscat, il-ħidma tal-Ministru Bajrin Kamilleri li kienu involuti f'dan il-proċess, spjegajna il-pożizzjoni tagħna. Jidher illi min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea wkoll inftemet il-pożizzjoni tagħna, minix qed ngħid naturalment illi l-Kummissjoni kommettit ruħha dwar pożizzjoni, biss però nfakkar illi il-kwistjoni ta' ċittadinanza hija prerogattiva tal-Istat. U rridu nitilqu minn dak il-punt kruċjali li fejn jidħol ċittadinanza, id-deċiżjoni finali hija ta' dak l-istat partikolari. Mhux l-istess biex nagħmel eżempju dwar l-immigrazzjoni fejn hemmhekk suppost għandek il-prinċipju ta' solidarjetà li qed jiġi espress mill-Unjoni Ewropea. Qed naraw li l-pożizzjoni tal-Kummissjoni f'dak is-sens hija fejn tidħol l-immigrazzjoni qed tħalli f'idejn kull stat membru fejn qed nitkellmu dwar suġġett illi suppost jiġi trattat b'solidarjetà bejn id-diversi stati membri, u għaldaqstant fejn tidħol iċ-ċittadinanza fejn il-pożizzjoni hija bl-invers, fejn iċ-ċittadinanza hija prerogattiva ta' dak l-istat membru, aħna ma nistgħu qatt nippermettu illi din il-kwistjoni tittieħed minn idejna u tittieħed min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt però se nkomplu b'dan id-dialogu kostruttiv, se nkomplu nispjegaw fejn hemm concerns li jirrigwardjaw il-programm mhux biss nispjegaw u nieqfu fuq li nispjegaw, imma wkoll fejn hemm bidliet illi jridu jsiru, anzi aħna konna proattivi. Konna diġà bozzajna numru ta' bidliet, ħsibna f'numru ta' bidliet biex inkomplu nagħmlu dan il-programm wieħed aktar solidu fejn id-due diligence tiegħu tkompli tissaħħaħ qabel ma kellna l-komunikat mill-Kummissarju Reinders. Wara li sar il-komunikat naturalment għajna għaddejjin b'dan l-istess proċess, jiġri kellna timeline ċar ta' meta se nkomplu nemendaw il-programm, partikolarment għal meta jintlaħaq il-capping tal-programm preżenti li huwa capping li se jintlaħaq fil-ġimgħat jew xhur fil-qrib. U għal daqstant iva nkomplu għaddejjem dan id-dialogu fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjoni finali trid tittieħed min-naħa tagħna u se tkun deċiżjoni li iva se nagħmlu dawk l-emendi kollha li huma meħtieġa partikolarment biex inkomplu nsaħħu is-sistema ta' due diligence robusta ħafna li diġà għandna dwar dan il-programm. Iżda wkoll l-enfasi se tkun illi l-istess programm ma noqtluhx imma li nkomplu għaddejjin bih. U għal daqstant għaliex nemmen jiena li dan il-programm tant tagħmel ġid għall-ekonomija tagħna, tant tagħmel ġid biex bnejna il-war chest li bih stajna niġġieldu mill-aspett finanzjarju l-effetti negattivi tal-pandemija tal-COVID-19. Grazzi. Kien hemm forsi fuq tal-iva, kien hemm Matthew saqsina wkoll fuq l-availability jekk il-gvern se jkun qiegħed jagħti xi maskri mingħajr ħlasu. Mela aħna f'daw l-aħħar ġimgħat għax ilna naħdmu fuqha naturalment din is-soluzzjoni, tkellimna ma' numru ta' manifattur ta' azzjendi li jagħmlu kemm il-visors kif ukoll il-maskri lokalment u anke dawk li importaw u jideriva li l-pajjiż għandu l-kapaċità li jipprovdi visors jew maskri skont il-ħtieġa tal-pajjiż. Jista' jkun li mhux kollox neċessarjament fl-ewwel ġurnata, ma jkun hemm perjodu ta' ftit ġranet sakemm ikun hemm distribuzzjoni mal-pajjiż kollu, imma iva il-pajjiż għandu biżżejjed biex ikun jista' jilqa' id-domanda ta' kull min ikun jixtieqha. Fejn jidħolu l-azzjendi statali, ġifieri aħna ilna daw l-aħħar 15 issa nitolbu lil persuni li jiġu Mater Dei ikollhom maskra. F'dak il-każ għax hija azzjenda tal-gvern, il-gvern iva jipprovdi il-maskri lil kull min ikun qed jidħol ġo Mater Dei u hekk nkomplu nagħmlu. Fl-azzjendi privati, ġifieri l-ħwienet u daw l-istabbilimenti li qegħdin ngħidu issa ħaniftħu minn nhar it-tnejn, le il-gvern mhux se jkun qed jipprovdi l-maskri, però jista' jkun fl-interess tal-azzjenda privata individwali anke biex ikollha vantaġġ kompetittiv fuq azzjendi oħra illi jista' jkun ma niskludux illi l-azzjendi nifushom jaqbillhom pereżempju li jipprovdu l-maskri huma. Però dik tibqa' xi ħaġa li tiddeċiedi kull azzjenda. Ħanagħmluha ċara, aħna m'għandniex qed ngħidu li biex toħroġ mid-dar jew biex tmur għall-post tax-xogħol tiegħek trid tilbes maskra, qegħdin ngħidu li biex inkunu nistgħu ntaffu minn dawn il-miżuri li sa issa kienu restrittivi li l-assistu jiftħu dawn il-ħwienet biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu l-miżura waqt li nipproteġu s-saħħa tal-klijenti u tal-istaff, iva f'dawk il-każijiet ħajkun hemm bżonn l-użu tal-maskri.
Chris Newsbook. Il-wara nofsinhar tajjeb lil kulħadd. Grazzi. Issa li n-numri ikunu baxxi tant li l-awtoritajiet tas-saħħa qed jibdew il-proċessi ta' rilassament tal-miżuri taħsbu li għadu importanti li jintefqu l-flus fuq il-prefabricated hospitals u fejn wassal il-proċess ta' tendering. Grazzi kulħadd. Mela aħna il-prinċipju tagħna kien dejjem aħseb fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. U żidna l-kapaċità tagħna illi nieħdu ħsieb pazjenti b'Covid fl-isptar fis-sistema tas-saħħa tagħna kemm f'Għawdex u kif ukoll f'Malta b'tali mod illi anke jekk ikollna l-mowġa qawwija ta' każijiet bħalma kellhom Milan, bħalma kellhom Londra, bħalma kellhom New York, ħadd għandhom dawn il-pajjiżi mowġa qawwija, ma niġu sitwazzjoni fejn ikollna aktar pazjenti milli nifilħu nagħtu servizz għalihom. Sa issa, grazzi għall miżuri li daħħalna bħala gvern u grazzi għal kooperazzjoni u għal responsabilità tal-poplu Malti, dawn il-miżuri għadna ma eżawrinniex nihomx. Ġifieri ma kenniex iżjed każi milli stajna nkunu nistgħu nifilħu għalihom. Dwar il-possibilità li dana jiġri, aħna qed nisperaw li le. Ġifieri tissemma it-tieni mowġa u aħna nixtiequ illi t-tieni mowġa bħalma rnexxilna nżommu l-ewwel mowġa kbira, l-ewwel tsunami taħt kontroll, nżommuha taħt kontroll ukoll. Però ma nistgħux nirrilaxxaw milli nkunu preparati għaliha. Il-virus nerġa' ngħid għadu magħna, għadu l-istess virus li kien hawn fi Jannar u f'Frar u f'Marzu, għadu jista' jikkawża mart serju u anke sfortunatament imwiet u iva rridu nibqgħu preparati għalih. Jalla dawn il-preparazzjonijiet ma nużawhomx, imma l-ħares jiġi l-waqt illi kollna bżonnhom u ma nsibuhomx. Ġifieri iva ħanibqgħu nkunu preparati mhux biss għal dan il-virus, imma anke kif semmejn issa billi nerġgħu indaħlu dawk is-servizzi tas-saħħa li konna qegħdin bil-naqqasna u allura bil-mod il-mod nerġgħu nżiduhom u ma ninsewx illi kull sena f'Ottubru, Novembru, Diċembru ikollna kull sena l-epidemija tal-influenza illi din is-sena jekk il-virus ikunu għadu fostna ħajkollna żewġ epidemiji illi iva rridu nkunu preparati għal dak l-eventwalità wkoll. Francesco Net. Sellimlek. Nsellimlek Prim Ministru, nsellimlek Deputat Prim Ministru, nsellimlek Professur Gawci. Prim Ministru, fil-kummenti tiegħek qed li salvajt l-impjiegi, ma taħsibx li forsi kien kumment kemm xejn insensittiv lejn l-400 familja li spiċċaw bla xogħol ukoll jekk jispiċċaw 85% tal-cabin crew tal-Air Malta. Għaliex ma trix iltaqa' magħhom. Dan qaluh huma stess il-bieraħ u l-bieraħ bħal ma jaf kulħadd inti flimkien mal-membri parlamentari laburisti kontu kompliċi fil-vot favur Stewart. Kif wasaltu biex titradixxu lill-poplu Għawċi u Malti lest f'dan ir-rigward kollu tiskuża ruħek. Grazzi ħafna. Tissorprendini b'din id-domanda Francesco però ser iwieġbek naturalment. Salvajna ma' 80,000 impjieg. Iva, dawk huma l-fatti u gburi biha. Ħarsu lejx qed jiġri madwar pajjiżi oħra fl-Ewropa, f'pajjiżi oħra fl-Ewropa ftit il-bot minn xtutna fejn iċ-ċifri tal-qatt qed jitilgħu għal 20,000. Dan ma ġarax f'pajjiżna. U ma ġarax f'pajjiżna għaliex nidejna pakkett finanzjarju b'saħħtu li laqa li kien safety net biex ma jkollniex dan it-telf l-impjiegi. Tajjeb illi ngħid ukoll illi fej kien hemm telf ta' impjiegi u kien hemm numru ta' impjiegi li ntilfu, hemmhekk estendejna il-pakkett finanzjarju għas-somma ta' 800 euro fix-xahar, jiġifieri kull min tilef xogħlu qiegħed jitħallas is-somma ta' 800 euro fix-xahar li hija iżjed mill-paga minima nazzjonali. Jiġifieri kellek realtà ta' numru ta' persuni li llum qegħdin jirċievu ħlas aktar milli kienu jirċievu meta kienu fl-impjieg għaliex kienu dakinhar jirċievu l-paga minima nazzjonali. F'kull każ imma, lan tagħna, targets tagħna jibqgħu li nżidu l-impjiegi jekk intilef imqar impjieg wieħed nerġgħu naraw illi ikollna sitwazzjoni fejn noħolqu iżjed impjiegi, wara kollox dan il-gvern huwa sinonimu mal-ħolqien ta' impjiegi bi kwalità, ta' kwalità. Ħares lejn x'ġara qabel l-2013, x'kienet is-sitwazzjoni qabel l-2013 u x'ħares lejn is-sitwazzjoni ta' wara l-2013 fejn ix-xogħol beda jiġri wara l-ħaddiem. Jiena nemmen li se nerġgħu naslu f'dik is-sitwazzjoni, konvint anzi, għaliex għandna dik il-viżjoni li hija meħtieġa f'din ir-realtà partikolari li ninsaqbu fiha
U wkoll għal min tilef l-impjieg iva se nibqgħu hemmhekk u se nibqgħu nofru dak il-pakkett finanzjarju, dak l-għajnuna finanzjarja li qegħdin nagħtu sabiex naraw illi l-kwalità ta' ħajja tal-ħaddiema tagħna tal-familji tagħna ma tonqos. Rigward l-Ermolta għaddejjin fi proċess ta' dialogu, hemmhekk ukoll jekk se jitlef impjieg imqar persuna waħda, dak kollha li se jitilfu l-impjieg jekk ikun hemm telf ta' impjiegi ser ikunu qegħdin jirċievu dan mhux wage supplement imma f'dan il-każ benefiċċju tal-qatt partikolari il-benefiċċju tal-qatt li japplika għal sitwazzjoni ta' COVID-19, biss però nsostni li għadna għaddejjin fi proċess ta' dialogu biex jiġu salvati l-impjiegi, fl-istess waqt imma ikomplu isiru r-riformi tant meħtieġa li huma bżonjużi fl-Ermolta. Dak huwa proċess illi jrid jibqa' għaddej isiru r-riformi hemm il-kuntest ta' kull ftehim kollettiv, jiġifieri hemm 4 ftehim kollettivi li japplikaw għall-Ermolta, dik hija s-sitwazzjoni li hemm fil-mument. Nappella wkoll min-naħa l-Gvern se jkun qed jerfa' ir-responsabbiltajiet tiegħu u l-kumpanija titterfa' wkoll ir-responsabbiltajiet tagħha. Nappella iżda għal prudenza u għal responsabbiltà min-naħa tal-ħaddiema. Jien naturalment mhux se noqgħod nitkellem dwar x'hemm u x'memx fi ftehim kollettiv partikolari jew f'żewġ ftehim kollettivi partikolari, hemm klawsoli li huma realistiċi u li jagħmlu sens u li jassikuraw il-vijabilità tal-kumpanija, hemm oħrajn illi anke fl-ispirtu fil-kuntest li ninsabu fih illum jistunaw ħafna u għal daqstant hawnhekk nagħmel appell lill-ħaddiema. Nagħmel appell lill-piloti tal-Ermolta, nagħmel appell lill-cabin crew, lill-Union of Cabin Crew ukoll lill-Alpa, illi dejjem kellna dialogu tajjeb magħhom fil-passat u nemmen ukoll li rridu nibqgħu għaddejjin b'dak id-dialogu tajjeb, ċertament li litigazzjoni ġlied bil-qorti mhux se solvi l-problema, imma kulħadd trid jifhem ir-realtà. Fejn qabel jiena qatt ma qbilt illi jkun hemm ċertu kapriċċi. Ix-xogħol qiegħed hemmhekk biex jiżgura inkam tajjeb għall-familja, livell ta' kwalità tal-ħajja tajjeb, kapriċċi żejda anke jekk joħorġu minn ftehim kollettiv li ma jkunux anke jagħmlu sens fil-kuntest tad-dinja tax-xogħol nemmen li llum dawk huma prattiċi li hu l-mument li jridu jiġu riveduti. Għal daqstant nappella r-responsabilità tal-ħaddiema, għar-responsabilità tal-kumpanija, responsabilità tal-gvern ukoll dik mi jisser tonqos sabiex naslu flimkien għal dialogu li jista' joħodna fid-direzzjoni ta' ftehim li fl-aħħar mill-aħħar irid fuq naħa jissalvagwardja l-impjiegi imma wkoll li jara li jkollna kumpanija li l-operat tagħha jkun wieħed vijabbli, li jkun wieħed sostenibbli mhux għal sena jew għal sentejn, imma jrid ikun wieħed vijabbli u sostenibbli long term. L-aħħar domanda tiegħek kienet titkellem dwar il-mozzjoni parlamentari li tresqet mill-oppożizzjoni l-bieraħ u użajt il-kelma li tradejna lill-poplu Malti Wawċi. Naħseb hija kelma inġusta ħafna, bħalma hija inġusta il-mozzjoni li tresqet mill-oppożizzjoni f'dan il-moment partikolari. Ma kontx niddejjaq li kieku dik il-mozzjoni tresqet f'mument differenti fejn ma konniex taħt il-pressjoni ta' pandemija fejn l-istat, fejn l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna iridu jiffukaw l-enfasi sħiħa tagħhom fuq il-kontroll tal-imxija tal-pandemija, imma l-oppożizzjoni derela li kellha tressaq mozzjoni li propju tolqot fil-laħam il-ħaj it-tkomplija tal-għoti tas-servizz mediku b'mod effettiv. U għal daqstant ma kienx hemm ebda eżitazzjoni, anzi nemmen illi aħna ħadna id-deċiżjoni tajba li nivvotaw kontra dik il-mozzjoni. Dan ma jfissirx għamilta ċara l-bieraħ fid-dibattitu parlamentari illi l-gvernijiet jgħid li neċessarjament se jkompli bil-ftehim li għandu ma' Stewart. Il-bieraħ pożizzjoni kienet waħda ċara. Kif noħorġu minn din il-pandemija trid tittieħed u jekk jista' jkun anke qabel ukoll id-deċiżjoni finali dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet. Jekk hux se nkomplu bil-ftehim illi hemm, jekk aħna ser inħassru il-ftehim li hemm jew jekk aħna ser inkomplu bi ftehim li huwa wieħed rivedut. Infakkar illi waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħadd meta inħtart Prim Ministru ta' dan il-pajjiż kienet li ħtart kumitat magħmul fost oħrajn minn diversi segretarji permanenti illi ħa stok tas-sitwazzjoni sieħa, ħa stok ta' diversi kuntratti illi hemm iffirmati tal-pożizzjoni tiegħu, naturalment issa tittieħed id-deċiżjoni politika bbażata fuq prinċipju wieħed. Il-prinċipju wieħed se jkun dak ta' value for money għall-poplu Malti Wawċi. Jiġifieri li ta' kull ċenteżmu li qegħdin inħallsu qegħdin nirċievu servizz tajjeb,
Kif ukoll se nkunu insistenti, qegħdin insistenti u se nibqgħu nkunu insistenti li steward tonora l-obbligi kontrattwali kollha tagħha. Ġifieri kull obbligu li joħroġ mill-kuntratti li steward għandha mal-Gvern ta' Malta dawk iridu jiġu osservati. Fosthom li tipprovdi servizz tajjeb lill-pazjenti kollha tagħna, lill-anzjani kollha tagħna. Dan żgur mhuwiex il-mument imma illum għada jew il-bieraħ illi mmorru fid-direzzjoni kif qalet l-oppożizzjoni li neċessarjament inħassru ftehim, mhux illum. Jekk ħammorru jista' jkun qatt ma skludejt li morru għal dik id-deċiżjoni, imma mhux f'mument fejn hemm pressjoni fuq is-servizzi tas-saħħa tagħna, noħolqu din il-pressjoni kbira addizzjonali f'dan il-mument li toħloq konfużjoni. Jiddispjaċini li l-mozzjoni tal-oppożizzjoni l-bieraħ kienet diżinjata biex toħloq konfużjoni. Biss kellek l-Onorevoli David Aġus illi f'mument il-bieraħ saqsini lili għalli qed tikkwota minn kuntratt ta' biss kien jaf illi kont qed nikkwota mill-mozzjoni tagħhom stess. Jiġifieri kellek sitwazzjoni surreali ta' membri tal-oppożizzjoni li lanqas biss jafu xtejt mozzjoni tagħhom stess. Ir-responsabilità titlob differenti minn hekk. Grazzi. Colin One, sellimlek. Insellmilkom Prim Ministru, Deputat Prim Ministru, Professur Gawci. Xtaqt nistaqsi dwar jekk hux se jibqa' jsir infurzar biex tassiguraw li dak li ħabbartu llum jiġi segwit u se tassiguraw li anke n-negozji li jiftħu jsegwu l-miżuri ġodda u x'jiġri minn ma jimxix mal-miżuri. Fl-aħħar nett kemm huwa importanti li l-poplu Malti jibqa' akkawt quddiem din l-imxija. Iva, titħejja avviż legali li jkun qiegħed waqqa dik l-avviż legali l-ewwel wieħed fejn kienu magħluqa dawn ir-retail outlets fejn ikun qed hemm riviżjoni biex dawn ikun jistgħu jiftħu però jiftħu b'ċertu kondizzjonijiet. Allura hemmhekk dawn il-kondizzjonijiet li semmejna ikunu qegħdin hemmhekk li jkunu enforzabbli. Ukoll ħajkollna l-ispezzjonijiet għaddejjin bħalma diversi issa konna għaddejjin b'ispezzjonijiet oħra biex aħna nkun nistgħu nassiguraw li dawn l-istabbilimenti jkunu qegħdin jimxu ma' dawn ir-regoli u dan kollu qegħdin nagħmluh biex aħna nkun nistgħu nipproteġu is-saħħa tal-poplu Malti għaliex aħna ħassejna la darba qatt qegħdin fis-sitwazzjoni tal-pandemija iva nistgħu niftħu però niftħu b'ċertu kundizzjonijiet.